Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. L-oażi li taħdem bil-kbir mal-vittmi ta' droga qed tinsisti li fir-riforma tal-qrati ta' droga m'għandhomx jitpoġġew limiti fuq il-qorti meta din tiġi biex tiddikjara jekk persuna hix vittma ta' droga u għalhekk teħtieġ proċess differenti. Kien il-kap eżekuttiv tal-oażi Noel Xerri li tkellem dwar dan fuq ir-radju tal-Knisja. Waħna naħsbu li kull każ għandu jimmerita monitoraġġ iktar milli jkun hemm il-limiti, għax meta inti tagħmel il-limiti, inti awtomatikament qed tħalli n-nies ġewwa u qed titfa' n-nies barra. Però meta kull każ qed jiġi immeritat evalwat skont il-natura tiegħu, allura inti tista' tiddilja mal-każ b'mod individwali. F'white paper għad-diskussjoni dwar ir-riforma tal-qrati ta' droga qed ikun propost li l-limiti li qed iwasslu biex ineħħu l-flessibilità tal-qorti meta ikollhom vittma qudiema jitwessaw. Iżda l-oażi qed tmur pass aktar. Xerri insista li n-numri jistgħu jibqgħu kif huma, iżda ma jkunux meqjusin bħala limitu u għalhekk iservu biss bħala linji gwida. Dan ifisser li kull każ ikun meqjus għalih u l-limitu ikun tneħħa għal kollox. Illi guidelines għandhom jibqgħu kif huma, imma jsiru guidelines mhux limits. Dan ifisser li l-qorti tkun tista' taqbiżhom fuq id-deskrizzjoni tagħha u Xerri insista li dan jiddependi l-każ. Il-white paper proposta mill-gvern ma tbiddel xejn minn kif inhu stmat it-traffikant ta' droga bil-pieni għat-traffikar jibqgħu kif huma u saħansitra jwasslu għal omor il-ħabs. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech imbarka fuq kampanja populista fejn b'informazzjoni qarrieqa qal li l-gvern se jżid kemm wieħed jista' jkollu possess ta' droga. Aktar minn hekk żied li l-white paper kellha tiġi irtirata. Din xi ħaġa li l-ebda organizzazzjoni li taħdem mal-vittmi ta' droga ma qalet, anzi l-koll qed jipparteċipaw fid-diskussjoni b'mod proattiv. L-istess organizzazzjonijiet qalu wkoll li l-white paper ir-riforma li fiha diversi elementi pożittivi u importanti.